Ir-relazzjonijiet politiċi u kummerċjali bejn Malta u t-Turkija huma eċċellenti. Sostna dan il-Ministru għall-Affarijiet Barranin Tork Mevlut Çavuşoğlu fit-tmiem laqgħa bilaterali mal-Ministru għall-Affarijiet Barranin Carmelo Abela. Il-Ministru Çavuşoğlu qal li n-negozju bejn iż-żewġ pajjiżi qed ilaħħaq il-500 miljun euro u l-mira li dan l-ammont jirdoppja biex jilħaq il-biljun euro. We have excellent political relations. And we have been strengthening our economic ties in every area and in all terms. I mean investment, bilateral trade volume, and also Turkish companies' interest to undertake many projects here, and Malta is presenting opportunities. Il-Ministru Tork laqgħa wkoll il-fatt li s-sena d-dieħla il-President tar-Repubblika se tagħmel żjara f'pajjiżu. Żjara li tista' tkompli tgħin fir-relazzjoni bejn iż-żewġ pajjiżi. Il-Ministru għall-Affarijiet Barranin Carmelo Abela spjega kif id-diskussjonijiet iffukaw fuq materji bilaterali bħal kummerġ bejn iż-żewġ pajjiżi, is-sitwazzjoni fil-Libja u l-problemi fil-Lvant Nofsani. Id-diskussjonijiet iffukaw fuq l-aspett bilaterali ġifri relazzjoni bejn Malta u Turkija li huma relazzjonijiet eċċellenti kemm fejn għandu x'aqsam l-aspett politiku però anke fejn għandu x'aqsam l-aspett kummerċjali. U allura ir-relazzjoni bejn Malta u Turkija trid tiżviluppa b'mod li nsaħħu relazzjonijiet fil-livell politiku f'livell diplomatiku, però importanti ħafna li aħna il-komunità kummerċjali taż-żewġ pajjiżi. Iż-żewġ pajjiżi tkellmu wkoll dwar l-impenn ta' xulxin sabiex it-Turkija tkun tista' tissieħeb bħala membru sħiħ tal-Unjoni Ewropea. Il-Ministru Abela laqa li ħidma li qed issir mit-Turkija fir-riformi li huma neċessarji għad-dinja tal-lum. Fil-waqt il-Ministru Tork laqa l-fatt li pajjiżna huwa fost numru mdaqqas ta' pajjiżi li qed jassistu lit-Turkija f'dan il-proċess li Malta ddiet minnu kważi 15-il sena ilu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.